Quddiem il-President ta' Malta ħadu l-ġurament tal-ħatra żewġ timħalfin ġodda, Doreen Clark u Josette Demicoli. ċerimonja saret fil-Palazz Presidenzjali tal-Belt u li għalija attendew ukoll fost l-oħrajn il-Prim Ministru Robert Abela u l-Prim Imħallef Mark Ketkuti. Wara li ħadet il-ġurament, l-imħallef Doreen Clark qalet li tinsab onorata li natat din il-kariga li ġib magħha responsabbiltajiet kbar. Qalet il-ġudikatura tokkupa ir-rwol ċentrali fis-sistema ġudizzjarja u għalhekk l-irwol jitlob sens ta' onestà u responsabbiltà. Anke l-imħallef Josette Demicoli qalet li tinsab onorata ferm li ġiet fdata f'din il-kariga li tqisha bħala waħda ta' servizz lejn min ikun qudiema li ma' kariga spjegat li ġib magħha sagrifiċċji iżda anke sodisfazzjon. Hija wedet li se sservi b'lealtà kif ħadmet tul il-karriera tagħha. Il-Prim Ministru Robert Abela feraħ li żewġ timħalfin ġodda u rimarka li snin li ilhom jaħdmu bħala maġistrati għaqadhom fit-tħaddin ta' valuri komuni. U qal li bħalissa hemm sejħa miftuħa għal 4 maġistrati ġodda u dan jirrifletti l-impenn tal-Gvern li jkompli jalloka riżorsi meħtieġa sabiex tikber l-effiċjenza fil-qasam tal-ġustizzja. Il-Prim Ministru qal li huwa importanti li fil-waqt li s-sistema ta' kif jinħatru l-ġudikanti tajba ma jixtieqx jara sistema li tipprogressa għal waħda ta' closed shop fejn biex wieħed isir imħallef irid ikun maġistrat. Osserva li hemm bosta li għandhom il-kapaċitajiet kollha neċessarji biex jinħatru imħalfin mill-ewwel, iżda ma jersqux il-qudiem. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella qal li tul dawn l-aħħar xhur smajna u tkellimna ħafna fuq il-ħtieġa ta' aktar riżorsi fil-qrati u fuq il-ħidma li trid issir biex jiġu evitati d-dewmien u l-proċeduri twal fl-implementazzjoni tal-ġustizzja. U qal li jemmen li permezz ta' dawn il-ħatrit qed isir pass ieħor fid-direzzjoni tajba. Il-President qal li l-poplu Malti se jkun qed iserraħ blaqal quddiem tal-imħalfin ġodda sabiex ikun hemm il-ħarsien tal-Kostituzzjoni, tal-liġijiet kif ukoll tal-interessi ta' kull persuna. Preżenti għaċ-ċerimonja tal-ħatra kien hemm ukoll il-Prim Imħallef Mark Ketkuti, l-Avukat tal-Istat Chris Soler u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard.